The local traveller would like to thank Visit Malta, Dahlia Real Estate, Ministry for the Economy, Investment and Small Businesses, and Arts Council Malta. L-importanza tal-baħar għall-Gżejjer Maltin huwa ovvju. Fil-Baħar Mediterran insibu ekosistemi u ħlejjaq tal-baħar importantissimi illi f'dawn l-aħħar snin rajna ħafna tibdil. Illum il-vjaġġi tiegħi se jiffukaw dwar dan. Dax-xeni tal-baħar tal-Gżejjer tagħna ilna narawhom minn mindu konna żgħar. Mill-art jidher kollox l-istess. Iżda l-min jistudja l-baħar jaf li f'dawn l-aħħar snin il-baħar tagħna ra tibdil kbir. U fil-fatt illum semmu niltaqa' ma' Professor Alan Deidun, illi se jkellimna ftit dwar l-ispeċi aljeni u invażivi li ġew introdotti fil-Baħar Mediterran. Kif inti? Alright, mhux ħażin grazzi. Jiena ġejt indur naqra mhux biss l-Università u dal-campus li ħatajt li xaġa fuqu, imma kif taf inti nħobbu għandi għal qalbi ħafna nipromuovi l-lokal u l-postijiet ta' fuq l-art, imma taħt il-baħar jaġobni ħafna. Allura, illum ħan nifamiljarizzaw naqra rwieħna ma xinsibu fl-ibħra Maltin. Imma qabel xejn, xtajd li fuqu? Wieħed mill-corridors il-ħodor li fadal, on campus, l-Università, jiġifieri nisperaw jibqa' hekk. Kif qed tara fuq din naħa jiġifieri ta' dal-passaġġ għadu fi stat tista' tgħid semi naturali, ġifieri fi stat kważi naturali fejn għandek numru ta' siġar. Ovvjament ma' dal-passaġġ għandek il-ballut, il-holm oak trees, tajjeb li bħalissa jkunu mimlijin bil-ġandar, bl-acorns, allura żmien it-tajjeb li jitħawlu daw biex għall-ġenerazzjoni l-ġdida ta' siġar, tajjeb. U anki saħansitra għandek ħarrub, siġar tal-ħarrub li wieħed forsi ma tantx jassoċjahom ma' kampus tal-Università u naħseb li hija xi ħaġa waħda mill-affarijiet sbieħ ta' dan il-kampus li għadu relativament aħdar. Vera, mbagħad in-naħa l-oħra hemm dak il-wiet. Ekku għandna r-riserva tas-siġar hija tree reserve u hija riserva wkoll ta' importanza nazzjonali ta' wiet Ollieqa li qiegħda letteralment tmiss mal-Università wiet Ollieqa u li tifret l-Università mill-kappara huwa buffer importanti ħafna bejn tista' tgħid buffer għall-safar, tajjeb buffer għall ammont kbir ta' siġar li tħawlu tul is-snin ukoll. U għad għandek watercourse passaġġ tal-ilma li wkoll tajjeb għadu importanti u li jasal kważi sal-baħar iktar l-isfel il-gżira and so on. Jiġifieri iva, naħseb li l-Università tul is-snin għamlet kontribut biex kemm jista' jkun tippreserva iż-żoni naturali tal-madwar anke bis-saħħa ta' NGOs bħal Nature Trust pereżempju li timmaniġġja ir-riserva naturali ta' wiet Ollieqa tajjeb biex anke l-istudenti u min jaħdem hawnhekk ikollu ambjent sabiħ li jaħdem fih ovvjament. Ellen xannaw, ħat iffamiljarizza niftit ma' xi speċi li naraw taħt l-ilma. Iva, hekk għandna selezzjoni ta' speċi aljeni tal-baħar. Ovvjament speċi aljeni mhumiex affarijiet li ġejjin minn fuq Mars jew mill-qamar tajjeb, jiġifieri daw xorta għadhom tal-pjaneta tagħna. Ngħidulhom speċi aljeni ikunu ġejjin minn ibħra oħrajn u mhux suppost jinstabu fil-Mediterran, għax aħna ovvjament l-ibħra tagħna huma tal-Mediterran. U daw ċaqalqu l-oriġini tagħhom mill-ibħra nattivi tagħhom u ġew hawnhekk bl-azzjoni tal-bniedem. Jiġifieri mhux out of their own free will, mhux b'mod naturali, m'hemm l-azzjoni tal-bniedem involuta fin-nofs. U għalhekk ngħidulhom speċi aljeni. U what's the big deal? Hija big deal għax illum nafu li da ċaqliq ħabba l-globalizzazzjoni, ħabba ċaqliq tal-merkanzija ħafna drabi, da ċaqliq ta' speċi minn żona l-oħra tal-oċean hija waħda mill-iktar threats, waħda mill-iktar pressjonijiet qawwija fuq il-biodiversità tal-ibħra tagħna. Jiġifieri fil-waqt li nieħdu pjaċir li naraw dawn l-ispeċi eżotiċi ġodda fostna, sfortunatament numru żgħir minn dawn l-ispeċi eżotiċi, dawk li ngħidulhom l-invasives, l-invażivi, they come over, jisplodu n-numri tagħhom, tant jiżdiedu li jibdaw jaqalaw u jimpattaw ħażin l-ispeċi tagħna, n-natives. Uħud minn dawn l-ispeċi endemiċi li pereżempju sabu dan it-trett. Iva, ara għandna pereżempju il-Posidonia, l-alka, dik li ngħidu l-alka.
tajjeb, il-Posidonia, jew għandha ħafna ismijiet oħrajn bħal pereżempju n-Neptune grass, li hija speċi importantissima għall-ibħra tal-Mediterran u ma tinstab imkien ieħor barra mill-Mediterran, jiġifieri hija indiġena jew endemika għall-Mediterran. Tajjeb, din qed tiġi impattata minn numru ta' dawn l-ispeċi invażivi, għax speċi invażivi li huma tip ta' aljeni m'hemmx biss il-ħut jew il-granċijiet bħal manna qudiemna, m'hemm ukoll pereżempju ċertu ħxejjex, ċertu ħaxix, ċertu algi li huma wkoll invażivi u jikbru fuq il-Posidonia u jnaqsula pereżempju id-dawl li jitirċievi. Isek għandek pjanta qiegħda l-qalbek id-dar inti u għandek pjanta oħra li ma xtrajtx inti ma bdiet tikber jew ġabilek xi ħadd minn barra u bdiet tattila tagħmilha d-dell il-pjanta tiegħek u bdiet tara l-pjanta tiegħek tmur lura ma' żmien. Għandna jekk inqisu l-art għandna eżempju klassiku l-ħaxix Angliża. Ħaxix Angliża l-qarsu li bħalissa bix-xita tajjeb hija tista' tgħid l-iktar pjanta komuni li għandna fil-kampanja tagħna, dik li tagħmel fjura safra, dik ġiet daħlet bħala ħaxixa ħażina jisu 200 sen ilu mas-siġar taċ-ċitru tajjeb minn South Africa. Dik ġej minn South Africa. U llum ħadet over u toħnoq il-pjanti indiġeni li għandna fil-kampanja Maltija u tikber kullum kien sfortunatament. Jiġifieri dik hija eżempju tipiku ta' speċi invażiva li tieħu over tajjeb u tisplodi. U sfortunatament dal-fenomenu tiġri fl-ibħra tagħna wkoll illum. Mela x'nistgħu naraw taħt il-baħar li forsi jekk tiffamiljarizzana naqra inti nafu x'inhu endemiku u nafu x'inhu aljen. Iva, ara, ftit l-aljeni sfortunatament qed jiżdiedu, jiġifieri l-ibħra tagħna qed isiru iktar ma jgħaddi żmien iktar u iktar aljeni. Jekk kieku kellna naqbdu minn dawn l-ispeċi li hawn qudiemna, ħanaqbad ħuta l-ewwel u mbagħad ħanaqbad il-granċ. Din il-ħuta pereżempju hija waħda mill-iktar speċi aljeni ta' ħut komuni fl-ibħra tagħna. Di ġejja mill-Baħar l-Aħmar, mir-Red Sea, tajjeb allura daħlet mis-Suez Canal, għax is-Suez Canal huwa dak il-kanal li jikkonnetti għall-Mediterran mal-Baħar l-Aħmar u anki mhux biss mal-Baħar l-Aħmar għax darba tikkonnetti mal-Baħar l-Aħmar u mbagħad hemm l-Indian Ocean, il-Pacific Ocean hija l-gate tagħna għall-Lvant, għall-East. Eżatt. Di speċi li s-sajjieda li qed isegwu dal-programm żgur familjari magħha għax qed tiqabad ta' spiss ħafna jgħidula bl-Ingliż reticulated leatherjack. Għaliex bl-Ingliż għax daw billi aljeni ma jkollhomx isem bil-Malti. Għax billi s-sajjied qatt ma ntaqa' magħha, qatt m'hemmx isem bil-Malti, ma' żmien jibdew ituhom. Tajjeb, infatti dawk l-ispeċi aljeni komunissimi tinduna li jkunu komunissimi biex ikollhom isem bil-Malti. Pereżempju tiġini f'moħħi speċi ta' rabbit fish li l-Maltin jgħidula awsalla. U jgħidula awsalla għax il-kulur tagħha jvarja skont xi tkun qed tiekol fil-mument. Għax il-Malti dik is-sabiħ tagħha tajjeb jiġifieri il-kliem li tajna lil ħut fuq l-osservazzjoni li nagħmlu. Issa di reticulated leatherjack għax ħafna drabi meta is-sajjieda jaqbdu speċi ġdida l-ewwel ħaġa li jsaqsuk imma di tittikel dik l-ewwel mistoqsija. Di tittikel di ġejja mill-familja tal-ħmar, dak li jgħidulu l-ħmar li hija triggerfish, tajjeb, bħal ħmar diffiċli biex għaxxara di tip ta' ħuta x'għandha qoxra, ħoxna imma tittikel. Tajjeb, jiġifieri bħala speċi għall-inqas tista' tittikel u għaliex ngħid għall-inqas għax għall-inqas il-bniedem jista' jikkontrolla n-numri tagħha billi jaqbadhom jikolha. Vera, okej. Imma mbagħad hemm speċi oħrajn li sfortunatament mhuwiex il-każ li wieħed jikolhom għax huma valenużi sew. U qed jiġuni f'moħħi il-familja tal-pufferfish. Il-familja tal-pufferfish hawnhekk għandna eżempju minnhom, tajjeb, issa di huwa każ interessanti. Di hija speċi indiġena. Di jgħidula il-fenek. Tajjeb, għandha snien infatti jfakru fil-fenek, tajjeb, imma di ġejja mill-familja tal-pufferfish. Issa tgħid li di indiġena għaliex qed tiddaħħalha mal-aljeni għax kuġini tagħha l-istess pufferfish huma aljeni u qed jidħlu huma valenużi ħafna. Il-fenek ma taqtolx nies imma wkoll mhix tajba l-ikel. Jiġifieri fejn jidħlu l-pufferfish huma speċi li ngħidulhom toxic. Ġifieri tista' tmisshom m'hemmx problema mhux bħal bram imma ma tistax tikkonsumhom. Waqt li l-lionfish li qed nistennew li xi darba oħra ħatiqqabad fl-ibħra Maltin, tittoqgħod attent li ma tmissiex għax bħal l-iskorfun u traċna, tajjeb, tnigges ħafna imma tista' tittikel, anzi l-lionfish tittikel sew. Allora dik ma ngħidulhomx toxic f'dak il-każ, ngħidulhom venomous.
Għalhekk tajjeb dal-għarfien dwar dawn l-ispeċi l-ġodda. Ngħidlek li l-iktar waħda reċenti bħala aljena li ġiet reportata fl-Ibħra Maltin hija dil ġmil ta' ħuta, il-Queen Angelfish, tajjeb, din qabdet bil-ħarpun, u di probabilment waqt li ħut oħrajn probabilment daħal billi jom ġo Suez Kanal, jew forsi anka mal-vapuri, dit tip ta' ħuta billi tip ta' ħuta sabiħa u hija popolari fl-akwarja, di jista' jkun li daħlet minħabba l-akwarjum jew pet industry. Xiġifieri, illum l-akwarjum tal-ilma baħar sar popolari ħafna, mhux bħal fi żmieni tal-ilma ħelu biss kien hawn akwarjum, illum issib min għandu akwarjum tal-ilma baħar, tifhem sar mhux ħanejdu komuni, ma sar iktar popolari. Allura ħuta bħal di hija ċar li hija għax hija sabiħa, hija appealing tajjeb, għandha valur għall-akwarjum, allura jista' jkun aħna di wieħed jipotizzax ma jistax ikun jaf biċ-ċert li din stabet Malta xi ħadd ħarraba jew għax kibret wisq għall-akwarjum jew għax ma setax jieħu ħsieb iktar u ħarraba. Tajjeb, jiġifieri, allura inti għandek. U timmultiplika daqshekk. Issa għadu kmini wisq biex inkunu nafu, jista' jkun kienet dik li ngħidula adventive, xiġifieri deret darba kultant deret darba u mbagħad daqshekk, allura żammet numri żgħar u ma bdix tirriproduċi hawn. Jew letteralment mbagħad tibda timmultiplika u ssir tista' ssir ukoll invażiva, ma duk kmini wisq. Luckily, fortunatament, ħafna aljeni ma jsirux invażivi. Jiġifieri jibqgħu numri żgħar. Qed insemmu l-invażivi, speċi li ċertament saret invażiva u mliet l-ibħra tagħna huwa dan il-granċ. Dan il-granċ li l-isem bl-Ingliż tiegħu huwa blue swimmer crab. Daw ukoll ġej mill-Baħar l-Aħmar u mill-Persian Gulf, ġed nitkellmu postijiet bħal Pakistan, l-Iran and so on fejn jittiekel ħafna. Għax daw huwa granċ kbir li għandu l-laħam, jiġifieri dan huwa raġel tkun taf għax għandu il-pincers tiegħu il-klos tiegħu kbar ħafna, fil-mara jkunu iżgħar. Tajjeb, da huwa bbalzmat imma meta jkun frisk għadu ħaj, ikun blu, hawnhekk fadal ftit mill-blu tiegħu, tajjeb mill-kulur blu tiegħu. U nistgħu nikluha aħna. Da jittiekel, da jinbieħ f'ċertu restaurants, qed jinbieħ ukoll is-suq ta' Marsa Xlokk, u anke ssibu fuq is-social media rajt nies qed ibieħuh. Jiġifieri da jsir stuffat f'postijiet bħal Florida li għandhom mhux din l-ispeċi, għandhom simili imma jagħmluh stuffat u hemm anke riċetti online. Jiġifieri da l-aħjar mod kif aħna nikkontrollaw in-numri tiegħu għax kif diġà huwa invażiv ħafna u da l-ewwel li nstab kien Marsa Xlokk. Issa tela man-naħa l-Lvant, mal-kosta tal-Lvant kollha tal-Gżira ta' Malta, sax-Xemxija, l-Għadira u hemm anke rapporti li nqabad għawdex. Jiġifieri ħobb bajiet sheltered, jiġifieri jkunu għar-ridoss, tajjeb fil-baxx, f'baħar baxx, f'bajjiet fejn jkun hemm ir-ramel fin jew anke ħama u jistaħba joqgħod ġol mistoħbi għajnih biss jidhru u dawk l-idejn li mqas tiegħu u kull ma jgħaddi jaqbadha. Ġew hemm biex predator. Ġifieri Ellen, kieku kelli nistaqsik aħna bħala Maltin li drajna niklu ċertu tip ta' ħut bħala l-istaġun, skont l-istaġun il-vop, il-lampuki dawn ishom li trabbejna bihom. Ekku. Biex insibu bilanċ anka s-sostenibilità irridu naqilbu u nesperimentaw ftit ħut ieħor. Jien naħseb li hija inevitabbli dal-kambjament tal-ibħra tal-Mediterran, mhux tal-Mediterran biss, dal-fenomenu ta' tibdil fil-ħut u fil-ħlejjaq kollha li tinsibu fl-ibħra tad-dinja huwa inevitabbli tad-tibdil. Ġifieri dak jibqa' se għaddej. Il-pass qed jaġġel iktar. Għaliex? Għax il-baħar bħalma tiġri l-arja iktar ma jmur iktar qed jisħon. Jiġifieri u iktar milli qed jisħon mhuwiex qed jiksaħ. Jiġifieri huma hemm żewġ fatturi kemm jisħon fis-sajf u erġajna rajna das-sajf li t-temperatura tal-baħar orbot 30 grad. Da huwa fenomenu f'daw l-aħħar ftit snin beda jiġri li l-baħar jitla sa 30 grad temperatura qabel ma kienx tiġri. U li meta tiġi fix-xitwa, jannar frar, fi frar inkejlu l-iktar temperatura kiesħa tal-baħar. Mhux qed tinżel it-temperatura bħalma kienet tinżel fil-passat. Fejn qabel kienet tinżel 14-15 grad, issa tibqalek 15-16 grad. Issa tgħidli dak il-grad u nofs jagħmel dik id-differenza kollha iva. Għax dak il-grad u nofs titqisu fuq medda ta' xhur. U ġimgħatu xhur. Jiġifieri mhux ta' darba ta' ġurnata li t-temperatura kienet differenti,
Imma fuq medda ta' ġimgħat tagħmel differenza kbira. Jiġifieri il-global warming qed jaffettwa wkoll, il-climate change qed jaffettwa wkoll l-ibħra tagħna. Jiġifieri kif għadna rridu nqogħdu għajnejna miftuħin għal dawn l-ispeċi invażivi, naraw x'impatt qed ikollhom fuq l-ispeċi indiġeni biex kemm jista' jkun meta nilmħu li qed ikun hemm xi impatt veru negattiv, veru ħażin, ikollna b'xi mod nintervenixxu biex insalvaw l-ispeċi indiġeni li huma tant importanti għall-ambjent imma anke wkoll għall-għajxien ta' ċertu setturi tas soċjetà u anke għall-kultura marittima ta' pajjiżna. Eżatt. Fil-fatt, naħseb nies inti semmejt min jiġi affettwat, imma aħna bħala anke b'mod rekreazzjonali nippromuovu ħafna li jkun hemm divers li anke jkollhom ċerta kuxjenza li jirrapportaw għaliex tinsi x'il qegħdin nitkellmu fuq dinja li m'għandniex aċċess għaliha il-ħin kollu bħall-pjanti. Ekku, le, citizen science aħna nemmnu ħafna fuq citizen science, infatti qudiemek għandek posters tal-kampanji ta' tnejn mill-kampanji, aħna b'kollox nagħmlu tliet, għandna Spot the Jellyfish fuq il-Bram, Spot the Alien u Spot the Alien Fish. Għamilna Spot the Alien għax ħafna nies jaħsbu li l-aljeni huma l-ħowd biss. Imma kif rajn hemm il-granċ tajjeb ukoll jiġifieri u hemm krostaċi, hemm molluski, hemm il-ħaxix ħxejjex li jistgħu jkunu aljeni. Jiġifieri importanti li jkollna l-għajnejn u l-widnejn ta' kulħadd ta' min juża l-baħar, x'kif għad tajjeb inti Clare aħna li nistudjaw il-baħar ma nistgħux nkunu kullum kien il-ħin kollu. U hemm min jaf il-baħar iktar minna. Jiena nikkonsidra li s-sajjied huwa l-veru espert tal-baħar, tajjeb għax ikun hemm il-ħin kollu tista' tgħid, ikun hemm fil-baħar ħafna iktar minni. Allora citizen science hija the way forward huwa l-unika mezz kif nistgħu nimmonitorjaw tajjeb b'mod kostanti dal-fenomenu ta' kif qed jinbidel il-baħar ta' madwarna. U kieku kellek tgħidli kemm għandna speċi endemiċi? Ara, fil-Mediterran għaw bejn il-15 u l-20,000 speċi tal-baħar. Tajjeb, jiġifieri marine species għaw bejn il-15 u l-20,000 speċi li kwart minnhom ma jinstabu mkien ieħor għajra l-Mediterran. Jiġifieri huma endemic għall-Mediterran. 25% jiġifieri tal-ispeċi kollha tal-Mediterran are endemic to the Mediterranean. Għalhekk ngħidu li l-Mediterran huwa biodiversity hotspot għax għandu ħafna speċi u ħafna minnhom ma jinstabu mkien ieħor. Fosthom il-Posidonia l-alga, fosthom in-nakra li bħalissa n-nakra għandna problema kbira biha għax bħalma u pandemija għal-bniedem, il-Covid, għaw pandemija wkoll tan-nakra li bdiet fit-2016 minn Spanja nfirxet mal-Mediterran kollu u qatlef ċertu speċi sa' 99% mill-individwu kollha tan-nakra. Ġifieri hija speċi sfortunatament li qed tisparixxi ftit. Fit-tieni parti tal-programm se nżur l-Akwarjum Nazzjonali biex naraf ftit speċi tipiċi tal-baħar tagħna għax l-apprezzament jibda l-ewwel billi tinnamra u titpaxxa b'dawn il-ħlejjaq. U hawn malajr innamrajt ma' ħamiema rari tal-baħar. Enjoying my local travels around Malta and Gozo, then make sure you like, share with all your friends and subscribe for more.